Sinjur inselmilkom u nilqakom magħna għal din l-intervista li qed tidher live fuq One Television, Facebook Live, il-Facebook tal-Partit Laburista u anki One Radio. Din hija intervista fejn se nitkellmu mal-Prim Ministru ta' Malta, Robert Abela. Prim Ministru l-ewwel nett insellimlek, grazzi tal-ħin tiegħek sabiex flimkien inkunu nistgħu niddiskutu ftit dak li ġara anki matul din il-ġimgħa. Sellimlek Angela u nagħti l-ħadd it-tajjeb kemm lilek kif ukoll lil kull min qed isegwina. Ġurnata oħra sabiħa, ġurnata oħra pożittiva għall-Gżejjer tagħna, għall-poplu tagħna, kemm jien verament gburi bil-poplu Awċi u Malti. Ma nistax ma nibdiex din l-intervista u ma nsemmix ir-rapport formali illi twassal għand il-Kummissarju tal-Pulizija minn kellim tal-Oppożizzjoni u anki mill-laqda non-governattiva Repubblika. Dan sabiex jiġi investigat l-ekwipaġġ sħiħ tal-lanċa tal-Forzi Armati u anki jint fil-verità fuq til volontarju ta' numru ta' immigranti irregolari. Il-bieraħ fil-għaxija fil-fatt rajna lil kap tal-Oppożizzjoni mhux biss ma kundannax dan l-aġir imma irrid ngħid ukoll li żamm ma' Jason Azzopardi, anzi, rewwaħlu ħafna. Ekku. Lil Malta inħobbuha biex tmexxi lil pajjiżek trid tkun tħobbu, aħna qatt ma għamilna ħsara lil Malta u qatt ma se nagħmlu ħsara lil Malta. Dak li għamlet l-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista f'dawn l-aħħar sigħat, f'dawn l-aħħar ġranet, kien xi ħaġa li jien verament dispjaċut dwarha. Mhijiex xi ħaġa li issa l-Oppożizzjoni tista' tinħeba aktar għax tgħid illi l-kelliem tal-ġustizzja tagħha kien biss avukat, il-bieraħ kellek lil kap tal-Oppożizzjoni li ddefenda l-aġir ta' Jason Azzopardi mhux biss iddefenda imma qabel miegħu tant l-istess Onorevoli Jason Azzopardi immedjatament malli Adrian Delija lesta l-konferenza stampa ħareġ jirringrazzjah tal-li taħ l-appoġġ sħiħ tiegħu u tal dak l-istess ringrazzjament tal-appoġġ lill grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Ma issa minn mebda dubju li qegħdin nitkellmu dwar azzjoni li l-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista tagħti l-appoġġ sħiħ tagħha lejha. U x'kienet din l-azzjoni li saret mir-Repubblika, Jason Azzopardi li issa għandha l-endorsement sħiħ min-naħa tal-Oppożizzjoni. Kienet waħda fejn saret denunzja formali lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jibda investigazzjoni li tista' twassal għal proċeduri li mbagħad jistgħu waslu għal ġuri li jkun ifisser omor il-ħabs fil-konfront tal-ekwipaġġ tal-Petrol Boat 52 tal-Brigadier tal-Forzi Armati Jeffrey Kurmi li minn hawnhekk insellimlu għal ħidma kbira tiegħu flimkien mal-Forzi Armati kollha kif ukoll fil-konfront tiegħi. X'kien dan in-nuqqasijiet illi skont huma għamel l-ekwipaġġ tal-P52 għax tajjeb illi ngħidu hawnhekk x'kienu dan nuqqasijiet li skont huma għamel l-ekwipaġġ tal-P52 ħalli nsemmi dak l-ekwipaġġ f'dan il-mument. Daret jakkużawhom biqtil ta' immigranti irregolari. Issa tajjeb illi ngħidu. Għaliex forsi dan il-fatt tant importanti kull darba l-Oppożizzjoni qiegħda tipprova taħrab minnu. Daw il-persuni li skont l-Oppożizzjoni inqatlu mill-armata tagħna qegħdin bħalissa qegħdin jippreparaw għall-ikla ta' nofsinhar f'pajjiżna. Dit dajsa li qegħdin nitkellmu dwarha li sar denunzja minn Repubblika minn l-Onorevoli Jason Azzopardi u illum għandna l-konferma tal-Oppożizzjoni li taqbel ma' dik l-istrateġija hija d-dajsa, dik il-famuża dajsa li kien hemm ħafna li kellhom l-oġġezzjoni biex tidħol f'Malta imma fil-verità dik id-dajsa daħlet bl-immigranti fuqha f'Malta. Hija dik l-istess dajsa illi meta bħala kabinett ħadna deċiżjoni illi l-portijiet tagħna huma meqjusin magħluqa u li l-forzi armati tagħna ma jistgħux jagħtu garanzija tas-salvataġġ dik id-dajsa li kienet diġà fl-Ibħra fejn aħna għandna l-Search and Rescue Area kienet diġà hemmhekk u allura ħadna d-deċiżjoni li dik id-dajsa tiddaħħal. Mela hawnhekk biex wieħed jispjega kemm din l-azzjoni jiddispjaċini ngħid hija waħda li l-iskop warajja huwa wieħed li jbeżza lill-forzi armati tagħna milli jagħmlu xogħolhom. U tajjeb illi ngħidu li fil-ġranet li ġejjin, fil-ġimgħat li ġejjin, m'hemmx dubju li minn dawk is-700,000 ruħ li jinsabu fuq il-kosta Libjana u jridu jaqsmu u se jaqsmu lejn Malta, il-forzi armati tagħna se jkollhom jerġgħu jagħmlu l-interventi tagħhom. U allura x'kien l-iskop wara din it-tattika illi sar biex lil dawk
il-membri tal-Forzi Armati tagħna imbeżżawhom, indaħlu l-biża' u l-qtieħ il-qalb biex ma jkunux jistgħu jagħmlu xogħolhom għaliex jafu li fil-mument li se jagħmlu xogħolhom se jkun hemm xi ħadd li se jerġa' jinvestigahom fuq qtil volontarju daw hekk qed nitkellmu fuq omiċidju volontarju biex lill-brigadier jinvestigah fuq omiċidju volontarju dawn huma affarijiet tattiċi illi jiena verament ma nista' qatt nasal biex taċċettom. Nifhem illi l-oppożizzjoni qed tipprova tiggranfa ma kollox biex tipprova tagħti daqqa politika dan mhuwiex il-mument ta' daqqiet politiċi. Infakkar kemm il-pożizzjoni tal-oppożizzjoni hija inkonsistenti. Mela tlaqna minn punt fejn infakkar f'dak il-famuż lejl meta din id-dajsa li skont l-oppożizzjoni l-Forzi Armati tagħna qatlu jew ippruvaw joqtlu għax ma nifhimix din jagħmlu akkuża ta' qtil ta' persuni li huma kollha ħajjin. Però dak kien li ddaħlu Malta, infakkar ftit jiena illi ndbagħat kru ta' Net News jiffilmja lil din id-dajsa lill-persuni li kienu fuq din id-dajsa qegħdin jiddaħħlu ġewwa xtutna mill-ekwipaġġ tal-Forzi Armati. Dakinhar il-messaġġ kien wieħed ċar araw il-gvern x'għamel daħħal l-immigranti f'pajjiżna. Dak il-messaġġ li bagħtu dakinhar illum iridu investigazzjoni fuq il-Forzi Armati tagħna x'qed jgħidu li qatlu lil dawn l-immigranti. Jiġri f'dan il-livell wasalna, dan hu livell inkwetanti ħafna. U jiena lest illi anzi jiena nagħmilha b'mod ċar ħafna jiena mhux bħal kap tal-oppożizzjoni li filgħodu imur għand il-Forzi Armati u jgħidulhom inti t-tarka tagħna. U flaxija jappoġġja lil min għamilhom denunzja biex jitfaħħom morhom il-ħabs. Dik inkonsistenza kbira. Jiena ħadd pożizzjoni mill-ewwel li se niddefendi lil forzi tal-ordni tagħna bis-saħħa, dik il-pożizzjoni se nibqa' nikkonferma bis-saħħa, kont b'dik il-pożizzjoni, għadni b'dik il-pożizzjoni u se nibqa' niddefendi lil Forzi Armati ta' pajjiżna li qed jagħmlu biċċa xogħol tajba ħafna li lejhom għandna nkunu rikonoxxenti. Mhux taf se jiġri Angela. Dan ifisser li dawk il-membri tal-ekwipaġġ, il-brigadier se jkollhom imorru jqabdu avukat kull wieħed u waħda minnhom se jkollhom jibdew tilajn u niżlin il-qorti kull wieħed u waħda minnhom hekk kif bdiet l-inkjesta. Jiġifieri flok il-sigħat tagħhom ta' ħidma kif kienu qed jagħmlu bħalissa se jiddedikawhom fuq l-ibħra tagħna jew se jiddedikawhom fuq ix-xatt tagħna fil-gżira tagħna biex iwaqfu jkomplu jiġġieldu l-imxija tal-COVID-19. Issa se jkollhom jinħlew fi proċess ġudizzjarju li ħadd ieħor b'mod ngħid frivolu mill-aktar frivolu derlu li kellu jdaħħalhom fihom, iridu jmorru joqogħdu jiddefendu lilhom innifishom minn akkuża ta' qtil volontarju u dawn huma affarijiet illi ta' bilħaq jien jiddispjaċu dwarhom kif jien dispjaċut ukoll mit-tieni mossa kera li saret min-naħa tal-oppożizzjoni, min-naħa tal-kelliem ewlieni tal-oppożizzjoni li hu tajjeb ngħidu wkoll il-kelliem għall-ġustizzja. Li żgur inti ma tistax tiddistakka il-kelliem ewlieni għall-ġustizzja mill-oppożizzjoni. Mhux biss għax Adrian Delija sa b'ebda mod kellu opportunità ta' deb il-bieraħ li jiddistakka lill-oppożizzjoni mill-aġir tal-kelliem ewlieni għall-ġustizzja tagħha. Dan kollu m'għamlux, mhux talli m'għamlux, talli taħ il-barka tiegħu. Mela allura għandna oppożizzjoni sħiħa llum li qiegħda tapprova dak illi sar. Kellu kull l-aqwa opportunità l-bieraħ li jgħid aħna għandna oppożizzjoni bħala oppożizzjoni ma naqblux ma li jagħmel Jason Azzopardi. Anzi taħ l-appoġġ sħiħ tiegħu. U x'kienet din il-mossa strateġika ħafna li saret din il-ġimgħa forsi ħafna ma qabduwiex għalkemm ġiet rappurtata fil-medja, kienet dik illi saret talba lill-Qorti Ewropea dwar id-drittijiet fondamentali tal-bniedem, ġifieri l-Qorti Barranija, u din it-talba li saret min-naħa wkoll tal-Onorevoli Jason Azzopardi kienet tgħid illi ntalbet ordni immedjata minn dik il-qorti, ġifieri ordni din li tidħol fis-seħħ minnu fih u ma tistax tikkontesta biex Malta u l-Italja jiftħu mill-ġdid il-portijiet tagħhom u biex Malta u l-Italja mhux biss jiftħu l-portijiet tagħhom imma jagħmlu s-salvataġġ ta' immigranti u jiddaħlu fi xtutna. Issa aħna bħala gvern qatt m'għadna li maħniex qegħdin naqdu l-obbligi tagħna fis-search and rescue region tagħna. Dak l-obbligi idejnihom dejjem u se nibqgħu naqduhom. Huma obbligi ċari ta' koordinazzjoni u dawk l-obbligi idejnihom f'kull każ u se nibqgħu naqduhom. Imma x'qalu daw marru pass iżjed. Daw talbu lill-Qorti Barranija biex tordna lil pajjiżna illi jiftaħ il-portijiet tiegħu joħroġ għall-immigranti u jdaħħalhom ġewwa pajjiżna. Il-qorti ċaħdet dik it-talba u allura il-qorti imxiet mal-pożizzjoni li ħadna aħna il-qorti ta' tkonferma
lill-pożizzjoni li ħadna aħna, però tajjeb illi ngħid x'kien ikun ifisser kieku l-qorti laqgħet dik it-talba. L-ewwel nett kienet tinħol ilna inċident diplomatiku mat-Taljani. Kif aħna NGO Maltija, deputat tal-Oppożizzjoni Malti, imur iġija lill-Italja tagħmel dak li l-Italja diġà ddeċidi dwaru, kontra dak li ddeċidi dwaru. Ġifieri ġija lill-Italja tiftaħ il-portijiet tagħha u toħroġ biex issalva migranti. Fuq pajjiżna kien ikun ifisser illi kien ikollna nbaxxu rasna u f'mument fejn l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika lilna qegħdin jgħidulna oqgħodu d-dar, żommu social distancing, aktar minn hekk inħallu l-ajruport tagħna magħluq, aktar minn hekk inħallu l-portijiet tagħna magħluqa, ordnijiet li obdejnihom kollha u mxejna magħhom. Saħansitra it-traġitt, nagħti eżempju żgħir, it-traġitt tal-ikel, ġifieri trasport tal-ikel mill-Isqallija lejn l-Italja, din hija xi ħaġa essenzjali għal pajjiżna l-ikel ma nistgħux ngħaddu minnu. Kellna nibdlu l-metodu biex sewwieqa mill-Isqallija ma jiġux lejn Malta, ġifieri il-mod kif qegħdin naħdmu llum huwa wieħed biex sewwieqa ma jiġux f'pajjiżna għaliex għandna direttivi stretti biex ma jiddaħlux aktar persuni f'pajjiżna. U tagħmel sens għaliex aħna il-bieraħ rajna n-numri ta' persuni infettati li kellna f'pajjiżna fl-aħħar ran ta' testijiet li kienet waħda mill-aktar inkoraġġanti. Waħda mill-aktar inkoraġġanti. 4 persuni biss illi ġew infettati. Dan grazzi għas-sagrifiċċju li qed jagħmlu il-Maltin u l-Awċin u d-dedikazzjoni u d-dixxiplina li qegħdin juru. Kruċjali imma li ma nimportawx aktar każijiet minn barra l-pajjiż. Mela d-direttivi kollha li kellna aħna kienu biex it-trasmissjoni lokali nikkontjenuha. Għalaqna l-iskejjel, għalaqna tan stabilimenti, tan negozji, issugrajna li nagħtu daqqa l-ekonomija tagħna, tant għamilna sagrifiċċji. Kruċjali imma kien li nħallu l-ajruport magħluq u l-portijiet magħluqa. Għaliex ma jkunx jagħmel sens li inti tagħmel da sagrifiċċju kollu. Imma mbagħad timporta aktar każijiet ta' infezzjoni minn barra l-pajjiż. Kieku dik it-talba ġiet milquha, kieku l-Qorti Ewropea qalet lilna, ordnat lilna iftħu l-port u ħorġu għal aktar immigranti kien ikun ifisser li se jkollna nfluss ta' immigranti. Nfakkar 700,000 persuna lesti biex jaqsmu lejn pajjiżna aktar mill-popolazzjoni sħiħa ta' Malta. U għalhekk din kienet talba li verament hija waħda perikoluża u għalhekk meta bdejt u għadt li aħna qatt ma lesti nagħmlu ħsara lil pajjiżna, din kienet talba li iva kienet se tagħmel ħsara lil pajjiżna kieku ġiet milquha għaliex kien ikun ifisser illi f'pajjiżna se jkollna dan l-influss qawwi ta' eluf ta' immigranti li jien għandi s-simpatija u s-solidarjetà sħiħa lejhom. Imma rridu nifhmu ir-realtà li qegħdin fiha f'dan il-mument. U għalhekk jiena id-dispjaċut għall-brigadier u d-dispjaċut għall-membri tal-Forzi Armati tagħna u fil-waqt mhux se noqgħod ngħid jiddispjaċini għalija nnifsi għaliex jiena daqqiet niflaħhom ma nħoss li huwa ġust ħafna illi l-armata tagħna tiġi assoġġettata għal dan il-proċeduri, m'iniex qed ngħid illi din l-akkuża illi saret fil-konfront tiegħi qatt ma stennejta illi l-Prim Ministru tal-pajjiż qed nagħmlu minn kollox biex nipproteġu s-saħħa tal-Maltin u l-Awċin. Qed nagħmlu minn kollox anke fil-każijiet li ġejna akkużati dwarhom għamilna minn kollox biex bħala pajjiż naqdu id-doveri tagħna imma infakru wkoll ir-realtà li ninsabu fiha fejn jien għandi dan l-obbligu u mhuwiex obbligu faċli li rrid fuq id nieħu ħsieb is-saħħa ta' 500,000 persuna residenti fil-Gżejjer Maltin, ta' 500,000 persuna Malti Awċi barranin, immigranti infushom li diġà jinsabu residenti fil-Gżejjer Maltin. Fuq in-naħa l-oħra għandek il-fenomenu tal-immigrazzjoni u allura inti tibbilanċja f'dan il-mument bla preċedent f'pajjiżna għax faċli tkun ex-Prim Ministru u toħroġ titkellem u tikkritika u tiċċensura, saħallija li fi żmienek inti tkun għamilt affarijiet differenti minn kif tkun qed tispjegahom, imma illum f'kuntest ta' pandemija ta' emerġenza pubblika nazzjonali dikjarata mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika li inti għandek da' żewġ fatturi li tibbilanċhom u tipprova tabbinhom flimkien. Nista' nassigurak li mhux xi ħaġa faċli. U r-risposta li jkollok li inti bħala Prim Ministru tintalab illi titressaq quddiem il-qrati tagħna biqtil volontarju ta' numru ta' persuni. Xi ħaġa li verament li ddiżappuntatni kif iddiżappuntatni wkoll il-pożizzjoni li ħadet l-Oppożizzjoni, ma ninsewx hawnhekk li qegħdin nitkellmu dwar traffiku organizzat minn organizzazzjonijiet kriminali li għandhom kull interess u li jidħlulek minn kull naħa anke minn fejn tistenna lanqas sabiex inti
ma tiqfilhomx fit-traffiku illegali ta' immigranti. Hawnhekk jien ħankun ċar ħafna dwar dan il-punt nifhem il-rfist kallu illi huwa wieħed perikolus ħafna, nifhem ukoll ir-riżorsi bla limitu li għandhom dawn l-organizzazzjonijiet illi jidħlu u jattakkaw minn kull naħa lil min jazzarda jeqfilhom. Pajjiżna ħa pass bla preċedent, dawn l-organizzazzjonijiet li qed jorganizzaw it-traffikar ta' immigranti mixtut tal-Libja għandhom ħafna xi jitilfu, dan huwa l-mod kif huma iddaħħlu flejjes kbar. Il-fatt li pajjiżna ħa pożizzjoni solida nifhem li se jirreżistuh b'kull saħħa illi għandhom dan rajnieh b'mod mill-aktar ċar. Fl-ewwel talba li saret meta twaqqaf meta kien hemm il-każ tal-Ajta Mari, kif il-mod kif bdew isiru komunikazzjonijiet b'satellite phones ma' avukatessa f'Ruma, spjegali li kif immigrant qed jagħmel komunikazzjoni ma' avukat f'Ruma speċjalizzata f'dan il-qasam issir talba immedjata lill Qorti Ewropea lill-Italja biex indaħħlu numru ta' immigranti f'pajjiżna hemmhekk ukoll żammejna il-pożizzjoni tagħna. Ma li qed ngħid huwa li huwa ċar li hawnhekk qed nitkellmu dwar organizzazzjonijiet kriminali organizzati sew, u għalhekk jiddispjaċini iva li jkolli oppożizzjoni li flok jiena stennejt u għadni qed nistenna li l-oppożizzjoni toħroġ u tgħid jien fl-interess nazzjonali se nappoġġja lill-gvern f'din il-pożizzjoni li ħa. Ħanaħseb li se nibqa' nistenna però. U verament li kultant min jgħix bit-tama jmut bil-piena għaliex kont verament diżappuntat li f'dan il-mument fejn kellna nneħħu kull partiġjaniżmu u niġbdu l-ħabel wieħed tal-interess nazzjonali, sibna oppożizzjoni li għax il-gvern ħa pożizzjoni favur is-saħħa tal-poplu Malti u għawċi ħarġet appoġġjat manuvra li qatt ma saret qabel f'pajjiżna illi tipprova tixħet lill-Forzi Armati tagħna, lill-Brigadier tal-Forzi Armati, lill-Kru tal-Forzi Armati, lill-Prim Ministru, il-ħabs għal-omorhom, il-ħabs għal-omorna. Ġifieri aħna qegħdin nirrinfaċċjaw ġuri għal ħabs għal-omorna fuq til volontarju ta' numru ta' persuni tal-li ħarisna l-interess ta' pajjiżna. Xorta dan kollu mhux se jxekkilna mill-qadi ta' dmirijiet tagħna, mhux se jdaħħal ebda sens ta' biża', anzi min prova jdaħħal il-biża' fina aktar għamlilna kuraġġ biex nibqgħu nipproteġu l-interess ta' pajjiżna. Prim Ministru, il-bieraħ fil-fatt kellna aħbar pożittiva oħra. Żewġ aġenziji ta' kreditu internazzjonali konfermaw l-istabilità fl-ekonomija Maltija minkejja l-fatt li għaddejjin minn dan l-inkwiet kollu fejn tidħol il-pandemija tal-COVID-19, mhux Malta biss iżda id-dinja kollha. Apparti minn hekk irridu ngħidu wkoll li esperti tal-Fond Monetarju Internazzjonali antiċipaw illi l-ekonomija Maltija se tirpilja bil-qawwi wara li tgħaddi din il-burraxka tal-coronavirus. Dan kollu ġie rifless ukoll mill-għajnuniet u miżuri grazzi għal dak kollu li ħadem il-gvern għalih kemm miżuri finanzjari, soċjali u naturalment favur il-familja, il-negozju u il-ħaddiema Maltin u Għawċin. X'tgħidilna dwar dan? Kemm jien sodisfatt li investejna bis-saħħa fin-negozji tagħna, fil-ħaddiema ta' pajjiżna u dan ir-riżultat dan l-investiment qed iħalli l-frott meħtieġ, rajt? Sondaġġ dal-għodu f'ġurnal lokali li saħansitra juri li l-fiduċja qawwija li kellu l-poplu tagħna fil-mod kif qegħdin inħarsu l-parti ekonomika li għandha x'taqsam mal-COVID, tela l-fiduċja tal-poplu tagħna minn ġimagħtejn ilu kompli titla' l fuq b'6% oħra. Ġifieri llum għandek 3/4 tal-poplu Malti, 75% tal-poplu Malti qegħdin jaqblu mal-mod kif il-gvern qiegħed jimmaneġġja l-parti ekonomika għal dak li għandu x'jaqsam mal-COVID-19. Investejna bis-saħħa u dak l-investiment qed iħalli. Dak il-frott dil-ġimgħa nedejna skema bla preċedent fejn l-ewwel morna quddiem il-Kummissjoni Ewropea biex stajna nġibu garanzija biex il-bank tagħna, l-Gvern Malti, il-National Development Bank seta' jagħti garanzija ta' self ta' 780 miljun lin-negozji tagħna, ġifieri nitkellmu dwar somma massiva ta' 780 miljun bis-saħħa ta' dik il-garanzija li se tkun qed tingħata lill-banek kummerċjali. Il-banek kummerċjali setgħu inaqsu ir-rata ta' imax tagħhom mod sostanzjali lin-negozji tagħna mill-ewwel pass kien li ġibna l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea biex aħna stajna nagħtu garanzija lill-banek kummerċjali tagħna biex setgħu bekk naqsu ir-rata tal-imax għax hemm il-garanzija tal-gvern illi se jkun qed jagħmel tajjeb għall-loans illi jieħdu n-negozji tagħna, dak l-ewwel pass. Jiġifieri
stajna waqafna hemmhekk u konna nkunu għamilna ħafna. U diġà kellna negozji li rrispondew b'mod pożittiv qalulna din hija miżura b'saħħitha. Ma waqafniex hemmhekk. Għamilna pass ambizzjuż li se jkun ifisser li max ir-rata ta' max sħiħa fuq il-loan se tkun qed titħallas mill-gvern. Mela, aħna se nkunu qed nagħtu sussidju li huwa ta' 2.5% fuq il-loans li għandhom in-negozji tagħna, loans li jistgħu joħduhom għal medda ta' 4 snin, il-gvern se jkun qed jħallas li max għal sentejn sħaħ, 2.5% qegħdin inħallsu bħala gvern bħala dak is-sussidju li se jkun ifisser illi n-negozji tagħna se jħallsu biss 0.1% interest fuq il-loan tagħhom. Ġifieri qed nitkellmu fuq self mingħajr imax. Self ta' 780 miljun li minnu jistgħu jibbenefikaw in-negozji tagħna li l-ħlas tal-imax fuq u se jkun bla preċedent ta' 0.1%. Din hija xi ħaġa li verament tagħmilni kburi li l-gvern mhux biss tal-garanzija tiegħu għar-rifużjoni tal-ħlas tal-loans, imma li tħallna wkoll fil-parti tal-imax biex erfajna l-pis tal-imax minn fuq in-negozji tagħna. Dan mhux posponiment tal-imax, jiġifieri mhux qed ngħidu lin-negozji tagħna ipposponu l-ħlas tal-imax għal sentejn oħra, dik kienet miżura oħra li għamilna meta daħħalna l-miżura tal-moratorja fuq il-loans, jiġifieri li inti jkollok perjodu fejn ma jitħallsux loans, dik kienet miżura minnhom. Din tmur lil minn hekk, din il-gvern qiegħed iħallas l-imax innifsu tal-loans tan-negozji tagħna. Mela allura at 0.1 interest rate tant hija waħda nominali li nista' ngħidilha an interest free loan għaliex numru mill-banek kummerċjali tagħna naqsu il-rata ta' imax kummerċjali b'mod li effettivament tkun qed titħallas biss at 0.1%. Interest rate din hija xi ħaġa bla preċedent imma turi l-fiduċja li għandna fin-negozji tagħna. Bl-istess mod, din il-fiduċja li tajna b'dawk il-pakketti finanzjarji li nedejna li bihom il-qatna 110,000 ħaddiem salvajna 77,000 impjieg. Dawn huma l-istatistiċi vera illi għandna f'pajjiżna. Dil-ġimgħa ħarġu l-pagamenti mhux biss bdew jiġu proċessati, missa bdew joħorġu l-pagamenti lil 77,000 persuna li applikaw għall-għajnuna, kull min kien eliġibbli ħal ħlasijiet b'mod retroattiv u tajjeb li ngħidu jekk inħarsu lejn pajjiżi oħra, it-telf ta' impjiegi li rajna madwar l-Ewropa kollha, madwar id-dinja kollha, huwa wieħed li jixxukjak. F'pajjiżna irnexxielna nsalvaw l-impjiegi, irnexxielna nsalvaw dawn l-għexieren ta' eluf ta' impjiegi għax investejna bis-saħħa fin-negozji tagħna. Għaliex lin-negozji tagħna, lill-businesses tagħna, lill-impjegati tagħna, lis-self-employed tagħna irriduhom up and running f'dak il-mument li aħna se nerġgħu niftħu lura għax-xogħol. Dak il-mument tajjeb illi ngħid jiena dejjem żammejt perspettiva ottimista. Kawta imma ottimista. Kont ottimist għaliex naf kemm il-poplu Malti wawċi jobdi, naf kemm huwa iddixxiplinat u dik il-pis, dik ir-responsabbiltà illi kellu l-poplu fuq u ġarra għadu qed iġorra tajjeb u għandna nibqgħu nġorruha dik ir-responsabbiltà li nimxu dejjem mad-direttivi li tagħtina s-supretendent tas-saħħa pubblika, imma r-riżultati huma tajbin. U aktar ma r-riżultati jibqgħu tajbin, aktar ikun qiegħed iqarreb dak il-mument li pajjiżna jkun jista' jiftaħ b'mod gradwali bil-mod meta ngħid li xejn se jsir xejn millum għal-għada, dak ikun żball kbir li għax ngħidu għandna numri tajbin ejja nneħħu il-miżuri restrittivi kollha, dak ikun żball, imma wkoll irridu nħarsu għal dik il-ġurnata mhux wisq il-bot li pajjiżna jerġa' bil-mod il-mod jibda jirritorna għax-xogħol. Dak huwa importanti wkoll dejjem in conjunction mad-direttivi li tagħtina s-supretendent tas-saħħa pubblika. Imma rridu nħarsu wkoll lejn dak il-mument li aħna nerġgħu lura xogħol. U allura iva kburi ħafna mill-mod kif qegħdin nittrattaw kemm il-parti medika kif ukoll il-parti ekonomika, naturalment wieħed ma jistax jiddistingwi waħda mill-oħra, jiġifieri il-parti medika mhijiex se tieqaf fil-mument li aħna nibdew nerġgħu mmorru lura xogħol, anzi il-funzjoni tal-awtoritajiet tas-saħħa ta' pajjiżna kważi tieħu aktar importanza fil-mument li nerġgħu niftħu lura x-xogħol għax hemmhekk irridu nżommu mbagħad dan il-bilanċ bejn li naħdmu imma wkoll inħarsu is-saħħa tal-poplu tagħna. Prim Ministru, tkellimna fuq kemm għandna servizzi tas-saħħa tajbin, tkellimna fuq l-ekonomija tagħna li se tibqa' b'saħħitha. Din il-ġimgħa fil-verità waqt meta konna qed insegwu l-aħbarijiet segwejna wieħed mill-akbar investimenti li ser isir fil-maniġjar tal-iskart f'pajjiżna. Aktar minn hekk ċertu landfills se jingħataw lura lill-poplu Malti forma differenti, forma ta' green areas. X'tgħidilna dwar dan? Tajt kelma lil bdiewa u kburi ngħid li żammejniha.
żammejnija billi naqqasna l-art illi kienet ser tittieħed, l-art agrikola li kienet ser tittieħed għal dan il-proġett b'70%, jiġifieri llum se nkunu qegħdin nużaw biss terz ta' dak illi kien meħsub illi jittieħed bħala art agrikola. Mhux biss iżda għamilna pjan holistiku u fit-tul fejn il-prinċipju prinċipali wara dan kollu se jkun illi l-iskart flok inqisuh bħala skart nibdew inqisuh bħala riżorsa. Flok imorru għal kunċett tradizzjonali li biss itfa' ġo barriera u numru ta' snin oħra ngħidu dik il-barriera ntliet u se jkollna nieħdu aktar art. Hemmhekk libna ta' dak il-prinċipju ta' taħt fuq prinċipju li tajjeb ngħid li amministrazzjonijiet immexxi mill-Partit Nazzjonalista qatt ma ħasbu fih għax dejjem marru għal punt li meta tintela inkabru nwessaw iżjed, issa se jkollna approach li huwa wieħed differenti u li fuq kollox jiggarantixxi fosthom il-proġett tal-waste to energy, proġett ta' inċineratur ukoll, illi pajjiżna ma jerġax numru ta' sentejn, 3 snin, 4 snin oħra. Ngħidu ġejna fil-problema li m'għandniex fejn qiegħdu l-iskart tagħna. Dik hija xi ħaġa illi jiena qatt m'emmint fiha li aħna għandna minn żmien għal żmien inkabru l-art li tittieħed ta' tfigħ tal-iskart, imma llum il-kunċett se jkun wieħed fejn dak l-iskart se nkunu qegħdin nużawh biex minnu noħolqu enerġija aktar dettalji naturalment wieħed qatt irid ikompli jitħadded dwarhom aktar ma jevolvi il-proċess, imma din hija sfida ambizzjuża li dħalna għaliha kellna s-soluzzjoni faċli li nieħdu dak illi kien prospettat li jittieħed, jiġifieri 279,000 metru kwadru ta' art agrikola u inkabru b'ma dak il-mod il-faċilità, kienet għażla li setet tittieħed. Għaliex wara kollox huwa l-mudell li tradizzjonalment dejjem imxejna dwaru. U kienet għażla li setet issir. Imma għadna jaħmuru għall-għażla diffiċli, imma l-għażla li tagħmel is-sens għal pajjiżna. U għalhekk illi kien sar dak l-intervent niftakar kien is-sibt filgħodu meta kont mort nitkellem mal-bdiewa u dakinhar tajthom kelma sempliċi li se nesploraw dak kollu li huwa possibbli biex naraw li ma titteħidx l-art min-naħa tagħhom, l-art tagħhom, imma biex seta' jsir hekk kellna bil-fors nesploraw dan il-mudell ġdid ta' kif wieħed qed se jħares lejn l-maniġġar tal-iskart f'pajjiżna. Insistejt fuq żewġ affarijiet li l-affarijiet iridu jsiru malajr, mhux kwistjoni li wieħed joqgħod jistenna u li jtawwal, ma tantx nemmen fil-li wieħed jaħdem bit-tul. Li għandu jsir b'mod prudenti, isir b'mod kawt, però ma nistgħux norqdu fuq il-problemi u dik hija xi ħaġa dak huwa messaġġ illi ħanibqa' għaddej bih għat-temi kollha li jkollna f'pajjiżna dan huwa gvern li jaħdem. Dan huwa gvern li huwa ambizzjuż fit-targets tiegħu illi ma jħares biss lejn mudelli tradizzjonali imma aħna lesti wkoll li nikkunsidraw kollox fil-maniġġjar tal-iskart hija viżjoni li dejjem emmint fiha u qed nimplementaw issa wasal il-mument li nimplementaw dik il-viżjoni u hemmhekk ukoll nibbilanċjaw bejn it-tema ambjentali u din it-tema tant sensittiva tal-iskart f'pajjiżna, problema endemika li minn dejjem ġarrejniha f'pajjiżna għaliex ħadd ma kellu l-kuraġġ illi jaqbad dak il-barri minn qrunu u jgħid is-soluzzjonijiet huma dawn. Diffiċli kemm huma diffiċli, tirfes kemm trid tirfes kallijiet, jekk is-soluzzjoni hija dik, allura morru għaliha. U għandi flimkien mal-bqija tal-kabinett għandna dak il-mandat b'saħħtu mill-poplu tagħna biex nimplementaw dawn it-tip ta' proġetti u jrid ikollok il-kuraġġ, l-ambizzjoni u l-viżjoni biex timplementhom. Għandna dawk il-kwalitajiet kollha, għandna l-kuraġġ, għandna l-ambizzjoni, għandna l-viżjoni, għandna wkoll il-grinta biex nagħmluh ix-xogħol u sodisfatt immens bil-mod kif ftit ġimgħat nfakkar li l-kwistjoni kollha qamet fi ftit ġimgħat ilu fejn ftit tal-ġimgħat ilu kellna avviżi li twaħħlu mal-raba tal-bdiewa biex titteħdilhom dik ir-raba. Illum f'temp ta' medda ta' ġimgħat u hekk nirringrazzja lill-Ministru Aron Farrugia tal-ħidma kbira tiegħu maronat ftit kliem sempliċi dakinhar tas-sibt filgħodu wara li tkellimt mal-bdiewa. Aron ejja ħanibdlu l-mudell li konna qegħdin nitkellmu dwaru. Ejja ħanoħolqu mudell ġdid li jiżgura li għada pitada ma jkollniex nerġgħu nieħdu iktar art agrikola biex fiha jintrema l-iskart u anke għal din l-art li qegħdin nieħdu llum li kien fih ħsiebna li neħdu llum neħħu dawk l-avviżi u ejja ħanaraw kif dawk it-279,000 square meters nimminimizzawhom. Illum niżilnihom għal madwar 80,000 metru kwadru minn 279,000. Ġifieri qed nitkellmu ara x'differenza enormi.
Differenza hija enormi, letteralment qegħdin nieħdu it-terzi u ftit inqas ta' dak li kien prospettat illi jittieħed. Gburi b'din il-miżura, dawn il-proġetti, u t-tieni messaġġ li diskutejna Arorin verament gburi bil-mod kif qiegħed jaħdem illi ma nistgħux nistennew. Għaliex ir-realtà tal-iskart ta' pajjiżna hija dik li ma nistgħux nieħdu dan il-proġetti bil-mod hemm ritmu b'saħħtu illi diġà qiegħed għaddejjed inħares il qudiem lejn l-implementazzjoni sħiħa ta' dak illi huwa maħsub illi jsir u nħarsu l qudiem biex ngħidu din hija problema tal-passat u mhix problema illi se terġa' tiġi fuqna x'il-pjan tagħna se jkun qiegħed iħares għall-bieraħ għallum kif ukoll għal-għada. Prim Ministru, ma nistgħux qegħdin hawnhekk illum u ma nsemmix illi din il-ġimgħa int se tagħlaq il-100 jum mindu ħadd il-ġurament tiegħek tal-ħatra bħala Prim Ministru ta' Malta. Għaddew bħal ħolma u kif fil-fatt kienu 100 jum ta' sfidi, deċiżjonijiet mhux faċli, uħud minnhom kienu ibsin, għaddejna minn perjodu illi forsi illum il-ġurnata ngħidu qatt ma kellna bħalu fl-istorja ta' Malta u tad-dinja, però u rajnija anki llum waqt li kien qed jitkellem magħna l-Prim Ministru l-ottimiżmu ma jonqos. Id-dedikazzjoni u l-istil ta' tmexxija li qed twassal propju anki lil Malta u lilna li tmexxija li verament kellna bżonna. Kif tħares lura lejn dawn il-100 jum li ilek Prim Ministru ta' Malta? Kultant ma nemminx li huma biss 100 jum. Hemmhekk huma. Kienu 100 jum ta' sfidi, 100 jum fejn waħda mill-aktar affarijiet li ninsab gburi biha hija l-appoġġ kbir li sibt mill-grupp parlamentari, mill-kabinett tal-Ministri Segretarji Parlamentari, sibt fihom tim lejali, tim ta' persuni li jaħdmu, tim li jiġbdu ħabel wieħed. Sirna ħbieb, konna diġà ħbieb bħala grupp parlamentari qabel kont nifforma parti mill-grupp parlamentari. Dik il-ħbiberija llum ikkonsolidat naf li wara għandi spalla ta' persuni illi jgħinuni f'dak kollu illi jkun hemm bżonn. Jaħdmu ħafna, din hija xi ħaġa li verament f'dawn l-aħħar ġimgħat spikkat is-sens ta' dover lejn il-pajjiż, il-lejaltà li kull wieħed u waħda minna għandu lejn pajjiżna, l-imħabba li għandna lejn il-pajjiż, jekk hemm xi ħaġa li taqadna lkoll flimkien hija l-imħabba li għandna lejn pajjiżna, l-imħabba li għandna lejn il-poplu Awċi u Malti, kif ukoll dik il-viżjoni li rridu naraw lil Malta ta' għada aqwa minn Malta tal-lum. U f'dawn il-3 xhur diffiċli għaliex kellna numru ta' sfidi fihom, nista' ngħid li kellna sfida waħda wara waħda, komplew imlewna b'entużjażmu biex naħdmu. Għaliex rajna illi f'mument ta' kriżi bla preċedent illi ħakmet lid-dinja kollha, konna dak il-gvern illi żammejna lil pajjiż miexi il-qudiem f'direzzjoni waħda, żammejna lil pajjiż miexi b'mod stabbli u allura kemm inħares iżjed b'ottimizmu għal meta jiġi issa mumenti iktar sbieħ fejn nistgħu niffukaw fuq il-vera ħidma ta' tkabbir tal-ekonomija, il-ħolqien ta' aktar impjiegi ta' kwalità, lejn it-tkabbir tan-negozji tagħna li nġibu aktar investiment minn barra lejn pajjiżna kemm dak li huwa foreign direct investment kif ukoll investimenti oħrajn li nerġgħu naraw il-poplu Malti u fuq kollox kuntent fil-ħajja normali ta' kuljum, dik is-sens ta' normalità li kull wieħed u waħda minna jixtieq li jerġa' jiddaħħal f'pajjiżna illum qabel għada. Però verament gburi b'din il-ħidma kollettiva fuq kollox tal-poplu Malti u Awċi, nara dan is-sens ta' ottimizmu fil-poplu tagħna illi minn dan il-mument diffiċli ħares lejn opportunità, l-opportunità li inaqadna flimkien li llum m'għadniex qed nitkellmu dwar min ixejjer il-bandiera ħamra, dwar min ixejjer il-bandiera blu, dwar min m'għandux kulur jew dwar min jemmen f'kulur jew ieħor. Aħna llum poplu Malti. U jekk tgħid li xi ħaġa li verament imlietni b'sens ta' sodisfazzjon kienet f'dawn l-aħħar sigħat fejn nistqar kelli mument li ma ngħidx kont demoralizzat imma li inti tkun qed tirrinfaċċja akkuża inkjesta maġisterjali dwar akkuża ta' qtil volontarju iddejqek, però l-messaġġi ta' inkoraġġiment li rċivejt mingħand persuni li ma jħadnux kulur politiku tal-Partit Laburista. Dik xi ħaġa li verament imlietni b'kuraġġ. Għaliex nibda ngħid li verament allura maħniex waħedna f'dan il-proġett illi nkunu b'saħħitna fid-difiża ta' pajjiżna u għalhekk kemm verament inkompli nemmen li dan huwa l-gvern ta' kulħadd, dan mhuwiex il-gvern tal-Laburisti, dan mhuwiex il-gvern tan-Nazzjonalisti, dan huwa l-gvern ta' kulħadd. Il-gvern ta' kulħadd fejn verament nemmnu b'opportunitajiet indaqs għal kulħadd fejn l-opportunitajiet se jkunu hemmhekk għal kulħadd. Ġej milli ma faxxa tas-soċjetà tagħna, ġej jekk inti xi ben ħaddiem, jekk inti xi ben professjonista, jekk inti xi ben ta' persuna li m'għandix impjieg,
jekk inti milqut minn Mart, jekk int student universitarju, jekk int żagħżugħ li għadek deħel fid-dinja tax-xogħol, jekk inti mezzeta u għandek impjieg modest, jekk inti negozjant, dawn huma l-faxex kollha tas-soċjetà tagħna, jekk inti pensjonant, il-faxex kollha tas-soċjetà tagħna li dan il-gvern għandu ambizzjonijiet kbar għalihom. Għaliex nemmnu fin-nies, nemmnu fil-poplu Malti, nemmnu fl-Lawċin, fil-ħbib tiegħi, Lawċin li minn hawnhekk insellmilhom tant inħobbhom il-Lawdex u l-Lawċin, dejjem insemmihom għaliex verament għandi rispett kbir lejhom u għalhekk li ottimist li l-ewwel mid-ġurnata ikunu l-mera ta' ħafna u ħafna aktar ħidma li għandna proġettata għal pajjiżna fix-xhur, fis-snin li ġejjin, fuq kollox gburi bil-fiduċja kbira li qed juri l-poplu tagħna fina, dik il-fiduċja se rrodduha lura f'aktar ħidma, f'aktar impenn, f'aktar dedikazzjoni, f'aktar ħidma ma tiqaf xejn mit-tnejn sal-ħaddak biss li wieħed lill-poplu Malti Wawċi. Ħidma, dedikazzjoni u sens ta' responsabilità li beħsibni nibqa' nerfa' lejn il-poplu Malti Wawċi u li minn hawnhekk nirringrazzja tal-appoġġ sħiħ tas-solidarjetà li qed tiġi murija magħna mal-membri tal-Forzi Armati, verament emozzjonat, verament għandi għax inkun rikonoxxenti lejn dan il-poplu. Grazzi u dik il-fiduċja li qed turu fija se nurija lura fikom b'aktar ħidma, b'aktar impenn u b'aktar dedikazzjoni. Nawguralek, Prim Ministru, grazzi tal-ħidma li qed tagħmel favur Malta u l-Maltin u l-Lawċin. Aħna nirringrazzjawk anki ta' dan il-ħin li ddedikajt għalina sabiex nifhmu aktar il-ħidma li qed jagħmel il-Gvern anki għall-poplu Malti u Wawċi kollu għall-Malta tagħna. Sa dan it-tant nirringrazzja lil dawk kollha li segwew din it-trasmissjoni tagħna llum. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb u nsellmilkom.